Is-soċjolingwistika tħares lejn il-lingwa minn perspettivi soċjali. Ngħidu aħna skont reġjuni jew gruppi u klassijiet soċjali partikolari. Waħda mir-realtajiet ta' pajjiżna hija l-użu tal-Malti mħallat mal-Ingliż. Il-PP hija espressjoni illi jużawha oriġinarjament nies illi ma kinux jitkellmu bl-Ingliż għal nies illi jitkellmu bil-Malti Standard, imma fl-istess ħin bejniethom x'aktar x'kienu jitkellmu bl-Ingliż. Dan il-fenomenu għal-bidu kien isu konċentrat f'ċertu postijiet, pereżempju tipikament ta' Sliema. Imma eventwalment illum ħafna nies jagħmlu l-istess. U allura qisu dan it-terminu dan l-isem tilef ftit il-sens oriġinali tiegħu. Li jiġri hu illi lingwa insibu fiha il-varjazzjoni, mhux kulħadd jitkellem bl-istess mod. Oriġinarjament aħna ma kenniex Malti Standard, kellna biss dialetti tal-Malti. U allura meta eventwalment wieħed minn daw id-dialetti sar standard, jiġifieri il-nies li kienu jqogħdu aktar xi konċentrati fil-bliet bdew jitkellmu iżjed fil-miftuħ u fil-pubbliku bil-Malti, dan id-dialett tagħhom akkwista l-prestiġju illi llum insejħulu Malti Standard. U allura in-nies l-oħra ishom iħarsu lejn din is-sezzjoni tal-popolazzjoni b'mod daqsxejn ambivalenti. Min-naħa ishom f'xi mod forsi jgħiru ftit għax mhumiex bħalhom. Min-naħa l-oħra ishom jixtiequ jkunu bħalhom. U allura ikollok isu attitudni daqsxejn ambigwa illi isu mhijiex kompletament komda b'din ir-realtà u għalhekk jiġi l-ġudizzju negattiv. Naturalment tara kera din is-sitwazzjoni skont minn fejn qed ħares għaliex għan-nies li jipprattikawha hija l-iktar ħaġa normali fil-ħajja ta' kuljum. U jiena naf nies li jitkellmu b'dan il-mod u żgur li mhumiex kesħin jew żgur li mhumiex jinnaf iktar ta' min tiċċensurhom minn ħaddieħor. Mill-banda l-oħra, jekk min qiegħed iħares lejn din ir-realtà mhuwiex parti minnha, allura jkollok qisu dik l-attitudni pjuttost negattiva għaliha. Illum però tant saret ħaġa ġenerali li qisu il-ġudizzju tmewwet ftit. Tipikament meta tkun qiegħed titkellem bil-Malti, dak li jkun jibda iħallat. U allura, pereżempju, jekk qegħdin ġo coffee morning, tgħidilha Mer, l-aħwa tiegħi, how good your cake came. Li ovvjament mbagħad għandha wkoll problemi għaliex mhux Ingliż li huwa korrett grammatikalment ukoll. Jew affarijiet bħal il-laħwa we've got a taħwida now, affarijiet hekk li qed taqleb min-naħa l-oħra. Saru ħafna studji u għadna ma nafux preċiż x'ikkawża il-bidla f'nofs is-sentenza jew minn sentenza l-oħra, hemm ħafna studji fuq hekk u għadna qegħdin naħdmu fuqhom. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.